Fil-qorti l-prosekuzzjoni kompli tressaq l-argumenti tagħha fil-konfront tal-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u Carmel Kirkhope. Insistew li dak kollu li xed Vince Muscat il-koħħu jista' jiġi konfermat dwar il-qtil ta' Carmel Kirkhope intwerew il-ġrieħ li ġarrab. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-avukati Godwin Cini, Danica Vella u Anthony Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali skreditati x-xhieda ta' Nicole Brignone meta argumentat li dak kollu li xedet kienet dak li semet minn Kevin Ellul magħruf bħala id-Double Zero, speċjalment meta kien Ellul stess li ċaħad dak li qalet Brignone. Fost affarijiet li xedet kien hemm l-allegazzjoni tagħha li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien ħallas biex tinqatel Daphne Caruana Galizia. Dr. Muscat kien ċaħad dak li qalet Brignone u ddeskriva x-xhieda tagħha bħala gidba mill-bidu sal-aħħar. Brignone għandha storja ta' assoċjazzjoni kriminali kif ukoll użu ta' droga. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-espert forensiku qal li l-bomba li qatlet lil ġurnalista kienet ta' 77 mm b'73 mm, xi ħaġa li ġiet ikkorroborata wkoll mill-koħħu. Spjegat li anke l-materjal li bih kienet magħmula l-bomba hekk kif ikkonfermat mill-espert kien ikkorroborat mix-xut. Il-prosekuzzjoni nnotat li fil-waqt li ma nstab xejn illegali fid-djar tal-akkużati instabu 25 mobile, żiedet tgħid ukoll li l-akkużati kienu jafu bl-arrest tagħhom.